Bejn il-ġimgħa u l-ħadd l-organizzazzjoni Step Up for Parkinson's se tkun qed tippreżenta wirja ta' memorabilja oriġinali li titfa' dawl fuq il-karriera ta' żewġ stilel tal-futbol Lionel Messi u Cristiano Ronaldo. Esibizzjoni li qed issir fl-imrieħel fis-sala ewlenija fl-uffiċċju tas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tal-Inklużjoni. NetNews tkellem ma' Adrian Asa, ex-referee tal-MFA u wiċċ familjari mad-dilettanti sportivi, persuna li hu stess bħalissa qed jikkumbatti l-kundizzjoni tal-Parkinson's. Step Up for Parkinson's hija organizzazzjoni volontarja li tipprova tgħin persuni li jibgħatu bil-Parkinson's hawn Malta madwar 1800 u fuqhom sabiex jgħixu l-ħajja tagħhom b'mod normali kemm jista' jkun. Adrian Asa kellimna wkoll dwar din l-esibizzjoni fejn spjegalna aktar fid-dettall il-varjetà li wieħed jista' jsib. Bis-saħħa ta' Kenneth Formosa u xi ħbib tiegħu inna niġbru diversi items oriġinali tal-karriera kollha ta' Cristiano Ronaldo kif ukoll ta' Lionel Messi, sa minnu kienu tfal biex ngħid hekk għandna flokkiet oriġinali, ħafna minnhom huma affirmati wkoll fosthom żraben, trofej li huma rebħu. Id-dilettanti tal-futbol se jkunu jistgħu jieħdu sem firkant ta' dawn il-memorabilja imprezzabbli, inkluż flokkijiet iffirmati ta' plejers ta' Manchester United u l-faxxa ta' captain oriġinali tal-leġenda Cristiano Ronaldo bil-flus imorru kollha għal din l-organizzazzjoni volontarja.